Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li mhux se jħalli lill-Prim Ministru Robert Abela jressaq liġi ta' anti-deadlock quddiem il-Parlament mingħajr diskussjoni mal-Oppożizzjoni. Dan għax fi kliemu l-Prim Ministru sab kap tal-Oppożizzjoni li se jaqaflu. Waqt attività politika fil-mellieħa, Dr. Borg qal li huwa jippropona li jinħoloq mekkaniżmu ta' anti-deadlock mhux biex din il-miżura tagħti l-poter lill-Gvern għall-għażla ta' premium ħallef ġdid. Iżda xqal li dan huwa fl-interess nazzjonali. Għal il-Prim Ministru jrid imur il-Parlament bliġi lesta u bla diskussjoni mal-Oppożizzjoni. Sostna li anke għal dan il-mekkaniżmu jrid ikun hemm il-kunsens ta' żewġ terzi. Skontu l-Prim Ministru jinstab fi stat ta' paniku jrid jimponi dak li jrid hu. Irrimarka li minħatra kostituzzjonali ma tistax tara kemm se takwista jew titlef voti, iżda qal li din għandha sservi biex issaħħaħ l-istituzzjonijiet u l-ġudikatura ta' pajjiżna. Għalli kif ikkummenta l-imħallef Lawrence Mintoff fitra li bat lil membri tal-Kabinet, Dr. Abela għażel li jkun pikus u li jagħmel din il-ħatra ballun politiku. Il-Kap Nazzjonalista qal li huwa rressa 4 ismijiet, iżda fi kliemu seta' jressa 10 għax skontu Dr. Abela rrid li tgħaddi tiegħu u ma jridx jiksira ma' dak diskritti minnu estremisti laburisti biex il-partit jibqa' jakkwista. Sostna li Dr. Abela rema l-ismijiet mingħajr ma kkonsidrom u mingħajr ma ta' raġuni valida għal dan. Għalli kulħadd qed jitħaq bil-politika ta' pajjiżna u għażel li jola mill-livell partiġan bil-proposta tal-mekkaniżmu. Dwar it-tnedija ta' Viżjoni Malta 2050 il-ġimgħa qal li attenda għax jemmel li l-Partit Nazzjonalista se jkun fil-Gvern. Madankollu qal li l-viżjoni ma timbenix mill-propaganda u l-konċerti. Minnaħa l-oħra rrefera l-Konvenzjoni tal-Partit Nazzjonalista li ma kellux slogans iżda b'sempliċità offra spazju lil poplu biex jaqsam il-ħsibijiet tiegħu. Dr. Borg qal li l-Viżjoni Malta 2050 fakritu fil-proġett tal-metro. Sostna li minkejja l-sistema ta' mass transport kienet inkluża fil-mit proposta ta' din il-viżjoni, fi kliemu qatt trid tiġi mħabbra. Irrimarka li l-Gvern nefaq miljuni iżda qas kien kapaċi jagħmel pjan, kontrarjament għal dak li ħabbar il-Partit Nazzjonalista li fl-ewwel mitjum qal li se jressaq pjan dwar trasport tal-massa. Ikkummenta wkoll fuq l-aħħar tensjonijiet fl-Iran u li din għandha tiġbed l-attenzjoni tal-mexxejja Ewropej li fi kliemu llum għandhom responsabbilta kbira biex ikunu katalisti għal paċi internazzjonali. Tem li llum il-Partit Nazzjonalista madux oppożizzjoni iżda a government in waiting għax qal li jinsab lest biex imexxi l-qoddim b'serjetà u lilin bil-partiġanizmu.